Net News u informat li għal-ħabta tal-4:09 tal-ħadd filgħodu max-xatt tal-Biżebbuġa daħal dingi li fuqu kien hemm ta' immigranti. Stqarrija tal-Pulizija aktar tard ikkonfermat li 55 persuna kollha irġiel kienu abbord dan id-dingi. Ritratti meħuda minn fuq il-post juru l-immigranti deħlin bid-dingi waħedhom. Skont sorsi li kienu fil-post mal-wasla tagħhom ma poġġew bil-qiegħda fuq il-blat b'nies li kienu fiż-żona jinfurmaw mal-ewwel lid-depo. Aktar tard wasal van tal-Pulizija li ħadhom mill-post bil-Pulizija tal-Immigrazzjoni issa qed tmexxi l-investigazzjonijiet. Dan kien it-tieni każ tax-xorta tiegħu wara li l-ġimgħa kien hemm każ ieħor ta' migranti li daħlu waħedhom f'pajjiżna. B'kollox fiż-Żurriq ġew miżmuma 5 Sirjani u 3 Eġizzjani u għalkemm kien hemm dubju li seta' kien hemm aktar. Net News jinsab informat li malli niżlu bid-dgħajsa fuq iż-Żurriq l-immigranti bdew jitolbu għal post fejn jorqdu. L-investigazzjonijiet dwar dawn iż-żewġ każi għadhom għaddejjin.